Merħba, il-programm huwa Ras Imbras. Illum se niltaqgħu ma' membru parlamentari Ewropew tas-Soċjalisti u Demokratiċi f'isem il-Partit Laburista elett mal-ewwel tentattiv fl-2019, ġifieri 5 snin ilu, fl-2020 Politico kien diġà immarkah bħala MEP to watch, wieħed li għandna noqogħdu attenti għalih fis-sens pożittiv ovvjament. Fl-2021 elett Viċi President tas-Soċjalisti u Demokratiċi f'Marzu li għadda kien fost 20 MEP illi rċieva Rising Star. Alex Saliba, Grazzi tal-istedina, Mario. Kif kienet din l-ewwel esperjenza tiegħek l-ewwel 5 snin fil-Parlament Ewropew? L-esperjenza sabiħa ħafna, ġifieri fil-Parlament Ewropew forsi għad differenza mill-politika lokali, il-Parlament lokali. Naħseb tkun tista' tiffoka aktar b'mod tekniku fuq suġġetti li jogħġbu lilek huma ta' interess għalik. U matul dawn l-aħħar 5 snin dak huwa li provajt nagħmel, ġifieri ffukajt l-aktar fuq id-drittijiet tal-konsumatur, drittijiet tal-ħaddiema, it-tħaddim tas-suq uniku Ewropew fl-aħħar mill-aħħar affarijiet illi b'dak li tista' tagħmel tista' tejjeb daqsxejn il-kwalità tal-ħajja tan-nies. Però tħossi li dawn l-affarijiet diġà qed jittraduċu ruhom b'mod pożittiv għall-konsumaturi. Ġifieri jekk nieħdu pereżempju ċ-charger komuni. Issa inti ġġieled biex mhux tixtri 3 mobiles differenti fi spazju ta' 6 snin u kollha jkollok charger differenti, ġġieled biex kull mobile ikollu l-istess charger, l-USB-C. Qed iħallu diġà effetti kbar, ġifieri ħalli charger komuni fil-ġenb għaliex fl-aħħar mill-aħħar naħseb hija waħda mill-liġijiet li ħdimt fuqhom li hija tangibbli għaliex kulħadd għandu mobile phone, kulħadd għandu tablet, kulħadd għandu laptop minn hawn ftit tal-ġimgħat oħra, meta ħajkun qed tidħol ukoll fis-seħħa l-laptops u allura li inti jkollok charger wieħed għal dan l-14 il-kategorija ta' prodotti hija xi ħaġa li hija tangibbli. Barra minn hekk tħalli impatt pożittiv ambjentali, però kien hemm leġiżlazzjonijiet oħra wkoll li mexxejt il-qudiem illi diġà daħlu fis-seħħ u diġà tinħallu impatt fuq id-drittijiet tal-konsumatur fosthom l-dwar is-servizzi diġitali Ewropej illi kienet l-ikbar leġiżlazzjoni matul dawn l-aħħar 5 snin proposta mill-Kummissjoni Ewropea fil-qasam diġitali. Ġifieri dawn qegħdin nitkellmu fuq l-ewwel leġiżlazzjoni tax-xorta tagħha mhux biss fl-Ewropa imma fuq bażi globali li qiegħda tirregola l-użu ta' pjattaformi diġitali. Id-drittijiet tiegħek bħala konsumatur jekk xi ħaġa tmur ħażina meta tixtri prodott online, meta tixtri servizz online, meta tibbukkja titjira, flight, akkomodazzjoni fuq bażi online. L-informazzjoni li tkun qiegħed titfa' fuq bażi online li tkun qiegħda tintuża minn dawn il-pjattaformi biex fl-aħħar mill-aħħar ibeluk aktar prodotti u implementajna aktar trasparenza. Il-leġiżlazzjoni dwar il-protezzjoni tal-minorenni u l-ħin li jqattaw fuq bażi online u r-rekwiżiti li tfajna fuq dawn il-pjattaformi biex naraw li l-screen time, ġifieri l-ħin li t-tfal tagħna iqattaw jiskroljaw dak li aħna ngħidulu pereżempju endless scrolling, ġifieri t-tfal jispiċċaw jitilfu ħafna ħin mill-edukazzjoni tagħhom, mill-attività fiżika tagħhom. Apparti l-effett psikoloġiku li jkollhom saħħa mentali tagħhom, ġifieri dawk kollha ir-regolamentazzjoni li mexxejt il-qudiem bħala leġislatur ewlieni f'dawn l-aħħar 5 snin biex intejbu l-kwalità tal-ħajja taċ-ċittadini tagħna fuq bażi online. U qed titkellem dwar il-konsumatur, inti ftit ta' xhur ilu wkoll ktibt lill-Kummissjoni Ewropea rigward l-inflazzjoni, il-prezzijiet f'pajjiżna. Għaliex ħassejt li kellek tindirizza l-Kummissjoni Ewropea u mhux tmur direttament fuq l-awtoritajiet Maltin jew fuq l-awtorità tal-kompetizzjoni l-konsumatur li suppost toqgħod attenta hija għal dal-affarijiet? L-ewwel u qabel kollox, jiġifieri anka vis-à-vis il-kritika li għamlet l-oppożizzjoni u membri fiħdan il-Partit Nazzjonalista li l-Kummissjoni waqfet il-proċess ta' dialogu miegħi fuq din l-inkjesta li tlabt. Din mhijiex vera, ġifieri sas-7 ta' Marzu illi għadda xahar qabel xahar wara l-ittra li ppubblika l-Partit Nazzjonalista konu għadhom għaddejjin il-laqgħat bejnu bejn il-Kummissjoni Ewropea biex tinstab soluzzjoni. U ħanejlek għalfejn tlabt il-Kummissjoni Ewropea biex tinstab din it-tip ta' soluzzjoni għaliex. Għaliex jiena l-ewwel nett ma rrappurtajtx lill-negozjanti Maltin u Għawċin kollha, però ġibt numru ta' eżempji. Dik kienet l-akkawża li saritlek ukoll. Eżatt. Jiġifieri ġibt numru ta' eżempji. F'settur partikolari, jiġifieri mhux fis-settur tad-distribuzzjoni tal-ikel kollu f'pajjiżna, imma b'mod speċjali s-settur tal-ħwienet iż-żgħar. Illi hemmhekk qisu teżisti ekosistema mibnija fuq ftit importaturi u distributuri li qegħdin jikkontrollaw is-suq f'dik il-faxxa. Issa fejn jidħlu ħwienet iż-żgħar hemmhekk għandek l-iktar persuni vulnerabbli fis-soċjetà tagħna li qegħdin jixtru minn għandhom anzjani li ma jisuqux li ma jistax imorru supermarket, persuni li ma jistgħux jagħmlu xirja ta' 200 euro f'saltu jixtru
bit-10 euro, xirja ta' Imma 10 euro. għaliex ma ndirizzajtix mal-awtoritajiet Maltin direttament? Ħaniġi għal dak il-punt, mor direttament fuq il-Kummissjoni Ewropea u mhux fuq l-awtorità lokali, għaliex l-awtorità lokali legalment m'għandix l-għodod biex fl-aħħar mill-aħħar il-leġiżlazzjoni Ewropea dwar it-tħaddim tas-suq uniku Ewropew tkun tista' tirrifletti l-ħtiġijiet partikolari tagħna xi tlabt lill-Kummissjoni Ewropea. U fejn wasalna s'issa. Pereżempju, wara t-talba li għamilt lill-Kummissjoni Ewropea u dan il-proċess illi bdejna, il-holograms fuq ċertu fuq il-prodotti illi distributur partikolari kienet jitfa' fuq il-prodotti tiegħu x'inhu huma hologram. Sticker illi jkollok fuq prodott. Illi dan juri li huma l-prodotti tal-importatur u d-distributur u prodotti oħra li huma l-istess li huma irħas ħafna drabi ta' importaturi paralleli. Ġifieri importaturi żgħar li jkunu jridu jġibu l-istess prodott tal-importaturi l-kbir. U fl-aħħar mill-aħħar ħafna nies kienu qegħdin jgħidulna imma għalfejn teżisti ġieli differenza fi prezzijiet ta' prodotti minn grocer għal ieħor. Teżisti din id-differenza li ikollok ġieli prodotti li jkunu daħlu mant importaturi żgħar li jkunu prezz irħas, imma mbagħad teżisti r-realtà u dak li tlabt il-Kummissjoni Ewropea, realtà partikolari li għandna f'Malta biss. Għax Malta sitwazzjoni tagħha ili, imma triq il-qudiem x'inhi jiġri? It-triq il-qudiem issa hija waħda, ġifieri tiġa kkonfermajna mal-Kummissjoni Ewropea li il-livell ta' distribuzzjoni jeżisti f'Malta biss fuq livell Ewropew fejn jidħol prodotti tal-ikel. Ġifieri fl-Ewropa kollha fis-26 stat membru ieħor m'għandna l-ebda distributuri tal-prodotti tal-ikel kif jeżisti fiċ-ċejn f'pajjiżna. U allura li l-Kummissjoni tlabta aktar flessibilità fir-regoli ta' tqaddim tas-suq uniku Ewropew, fir-realtà partikolari ta' Malta, li aħna l-iżgħar stat membru gżira, u li għandna fl-aħħar mill-aħħar dominanza fis-suq minn numru ta' importaturi u distributuri ta' daqs kbir. Din hija xi ħaġa u għalhekk ħanibqa' niġġieled din il-ġlieda l-ewwel nett illi hija ta' benefiċċju għall-iktar konsumaturi vulnerabbli imma wkoll illi hija għalija il-fulkru tal-prinċipju ta' tħaddim tas-suq uniku Ewropew. Il-suq Ewropew għandu jaħdem bl-istess mod favorevoli għall-konsumaturi Maltin daqskemm jaħdem għall-konsumaturi oħra Ewropej. Se tkun qed titlob illi daw l-importaturi l-kbar f'Malta xi jagħmlu, ġifieri ma jibqgħux jimpurtaw huma bl-istess mod jew jibqgħu jimpurtaw ma jridux prezzijiet baxxi. Jibqgħu jimpurtaw, imma b'oversight aktar qawwi u b'aktar drittijiet lill-awtorità kompetenti u mbagħad inkun nistgħu mmur l-MCCAA b'aktar poteri għall-MCCAA biex tkun tista' tirregola dak is-suq biex ma jkollniex importaturi kbar li għandhom dominanza f'dik il-faxxa tas-suq li jkunu jistgħu jikkontrollaw jeddu b'mod dirett u indirett lil tal-ħwienet iż-żgħar biex fl-aħħar mill-aħħar ikollna prezzijiet li huma aktar favorevoli għal nies. Fil-verità tħoss li l-Parlament Ewropew jagħmel differenza fil-ħajja tan-nies? Jagħmel differenza, ħanilek xi ħaġa bħal di se tiġi inti użajt il-kelma isma' ġlieda. Xi ħaġa bħal di se ġiet indirizzata minn membru parlamentari fil-Parlament Malti mal-awtoritajiet kompetenti lokali u l-bqija. Jagħmel differenza kbira. Għalfejn, pereżempju, membru parlamentari lokali ma setax jasal fejn wasalna salhom il-ġurnata għaliex għax membru parlamentari lokali ma jistax jinfluwenza lill-Kummissjoni Ewropea biex tibdel il-liġijiet tas-suq uniku Ewropew. Imma fuq livell Ewropew nistgħu nagħmluha. Jiġifieri il-Kummissjoni wara l-ewwel ittra li ppubblika l-Partit Nazzjonalista ta' frar li għadda, l-ewwel reazzjoni tagħha kienet ir-reazzjoni li tajtni inti ma nistgħu nagħmlu xejn dik hija kompetenza lokali. Fil-Parlament Ewropew kellna laqgħa tal-Kumitat tal-Petizzjonijiet fl-aħħar ta' frar li għadda li l-Kummissjoni Ewropea qaltilha u ma qalux is-soċjalisti biss, qaluh tal-Partit Popolari Ewropew, jiġifieri il-grupp ta' politiku tal-Partit Nazzjonalista, il-ħodor, il-gruppi ċentristi, il-gruppi kollha tal-Parlament Ewropew. Qalu lill-Kummissjoni Ewropea u dik id-differenza tal-Parlament Ewropew maħniex qegħdin noqogħdu fuq l-ispjegazzjoni li qed tina inti li m'għandekx ir-rwol għax hawn qegħdin nitkellmu fuq kompetenza tal-Kummissjoni Ewropea tħaddim tas-suq uniku Ewropew. U qegħdin nitkellmu wkoll fuq realtà partikolari li għandha Malta. U allura l-istess Parlament Ewropew, il-Kumitat tal-Petizzjonijiet, talab lill-Kummissjoni Ewropea biex tibqa' tinvestiga u għalhekk fl-aħħar mill-aħħar dan il-proċess baqa' miftuħ u għadna d-dejjin. Ħares, fil-5 snin li għaddew il-Parlament Ewropew kellu diversi rapporti fuq ir-rule of law, u kien hemm diversi dibattiti fuq ir-rule of law fuq pajjiżi differenti fosthom anki fuq Malta. U l-Partit Laburista ħafna drabi qisu jagħti l-impressjoni li qisu hemm xi lobby group fil-Parlament Ewropew li jaħdem kontra Malta u li qed jiġi stigat mill-Partit Nazzjonalista jew mill-MEPs tiegħu. Kif possibbli? Fil-Parlament Ewropew dawn l-aħħar 5 snin affaċċjajt 14 riżoluzzjoni kontra Malta waħda wara l-oħra fuq fatti illi kienu repetuti, riċiklati mhux fuq developments ġodda li kienu saru kien ikun hemm każijiet
li kienu jinqalaw lokali, purament lokali, u tissejjaħ din ir-riżoluzzjoni. Imma daw ir-riżoluzzjonijiet ġew piloted kollha kemm huma mill-Europarlamentari tal-Partit Nazzjonalista, ġifieri kont inkun bil-qeda fil-plenarja. Imma kien hemm soċjalisti li votaw magħhom. U nara lil David Casa, ħankun qed nispjega għalfejn ukoll. Ħankun qed intik spjegazzjoni. Kont nara lil David Casa dej bil-ittri, bil-karti, jagħti mistoqsijiet lill-Europarlamentari tal-IPP b'mod partikolari u dawk waqt li nkunu din nitkellmu aħna jistaqsuna mistoqsijiet jagħmlu ċertu statements laqas ikun jafu x'qed jaqraw biex jippruvaw jattakkaw lil pajjiżna u jwaqqgħu l-argumentazzjoni tagħna. X'interessandu l-Parlament Ewropew jattakka lill-iżgħar stat membru? Għaliex huwa it's a political game u l-Parlament Ewropew. Ġifieri inti għandek il-grupp ta' l-ICR pereżempju illi parti minnu huwa il-partit il-Gvern Pollak, l-ex Gvern Pollak illi kien il-Gvern Konservattiv li dan il-ħin kollu kienet jiġi attakkat mis-soċjalisti u Malta kienet tintuża scapegoat minn daw il-gruppi politiċi kollha bħala daqqa lura lis-soċjalisti għaliex is-soċjalisti fuq ir-rule of law u fuq id-demokrazija huma voċiferi. Għalfejn is-soċjalisti f'numru ta' każijiet fl-aħħar każ m'għamlux dan ivvutaw favur daw it-tip ta' riżoluzzjonijiet. Fuq il-każ ta' Malta. Fuq il-każ ta' Malta. Il-maġġoranza jekk mhux ir-riżoluzzjonijiet kollha li tmexxew kontra Malta, it-titolu tagħhom kien jibda dejjem u kien kważi identiku. Il-protezzjoni tal-libertà ġurnalistika vis-à-vis il-qtil tal-ġurnalista Defni Caruana Galizja u mbagħad il-biċċa l-oħra illi riżoluzzjoni tkun kollha dwarha is-saltna ta' dritt f'Malta u l-problemi ta' demokrazija, eċetera. Jiġifieri inti m'għandek hija diffiċli ħafna għal MPs minn madwar l-Ewropa illi fuq riżoluzzjoni li at face value it-title tagħha dak li jiġi rapportat fil-medja fl-aħħar mill-aħħar ikun dak relatat ma' qtil ta' ġurnalista daw, ovvjament, hija diffiċli ħafna għalihom illi jivvutaw fit-totalità ta' riżoluzzjoni għaliex ir-riżoluzzjonijiet suppost kienu jibdew u jduru mal-fatt dwar il-protezzjoni tal-ġurnalisti u l-kundanna tal-qtil ta' Defni Caruana Galizja, imma mbagħad kienu dejjem qed jiddevjaw. Jiġifieri kien ikollok 10% protezzjoni tal-ġurnalisti, 90% attakki wieħed wara l-ieħor fuq il-ġudikatura, fuq il-Kummissarju tal-Pulizija, fuq ir-rula fuq il-Gvern Malti daw ir-riżoluzzjonijiet forsi jista' jkun li servew xi ħaġa. Il-Gvern stess f'Malta jgħid isma' dal-aħħar 5 snin ara kemm nbidlu affarijiet fuq ir-rule of law, ara kemm biddilna u riformajna, ġifieri jista' jkun li servew xi ħaġa. Però ma kellniex għalfejn noqogħdu mmorru fil-Parlament Ewropew jiena ma nara l-ebda Ġermaniż jew Franċiż jew Spanjol li jmexxi riżoluzzjonijiet bħal daw minn gruppi politiċi li huma fl-oppożizzjoni kif isir b'mod kontinwu fuq Malta. Ġifieri inti fl-aħħar seduta li kellna fil-Parlament Ewropew kellek MPs tar-Renew, tal-Ħodor illi qalu qed narawha xi ħaġa daqsxejn stramba illi l-grupp tal-Popolari ma jagħmilx riżoluzzjoni waħda fuq is-sitwazzjoni prekarja d-demokrazija u s-salta ta' dritt fil-Greċja għax hemm gvern konservattiv jew inkella fil-Bulgarija meta għandek problemi kbar u kellek il-gvern ta' Bojko Borisov illi saħansitra l-istess persuna illi kienet ċentrali fuq daw l-14 riżoluzzjoni li kellna kontra Malta, Roberta Mezzola, meta kienet għadha koordinatriċi tal-IPP fil-Kumitat Libe fl-ewwel sentejn u nofs din il-leġislatura għamlet minn kollox mednini aħna mis-mafja qalula il-Bulgari stess waqt il-protesti tas-soċjetà ċivili. Ġifieri kienet l-istess Roberta Mezzola. U dak huma double standards li dejquna ħafna, illi fil-każ ta' Malta tipprova tieħu kull okkażjoni biex tattakka fuq is-salta ta' dritt id-demokrazija u r-rule of law. U mbagħad fuq in-naħa tal-Bulgarija dan id-dajljutjat riżoluzzjoni mexxiet emendi biex iddajjef riżoluzzjoni illi kienet titkellem dwar nuqqasijiet kbar. Wara 8 ta' Ġunju fuq ix-beħsibek taħdem. Liema kumitati se tfittex, dak it-terminu li jsir. Il-priorità tiegħi li nżomm l-istess kumitati, ġifieri ġbart numru ta' esperjenza issa anke bħala viċi President tal-Grupp tas-Soċjalisti fuq dossiers brabta diġitali, ġifieri nixtieq nibqa' naħdem fuq drittijiet tal-konsumatur, fuq protezzjoni tal-drittijiet tal-ħaddiema fera diġitali, ġifieri l-ewwel biċċa tax-xogħol li ħajkolli kemm il-darba ningħata l-fiduċja ser tkun dik tal-proposta li ħatkun għadha toħroġ il-Kummissjoni Ewropea fl-ewwel 4 xhur tal-leġislatura dik tar right to disconnect u r-regolamentazzjoni tat-telework li kienet l-ewwel ġifieri kienet l-ewwel leġislazzjoni li mbuttajt mill-bidunet fil-Parlament Ewropew u ġiet approvata. Ġifieri issa l-passi li miskin li l-proposta toħodha l-Kummissjoni Ewropea tmexxiha l qudiem aktar miftuħa aktar kbira x'ħankunu din nirregolaw it-telework, flexiwork, smart working, realtajiet tax-xogħol ġodda u dik il-proposta ser nkun qiegħed noħodha jiena wkoll bħala MP fisem il-Grupp tas-Soċjalisti biex imexxuha l qudiem biex naraw titjib sostanzjali fil-kundizzjonijiet tal-ħaddiema
fera digitali. Alex Ġussaliba, Grazzi lilek. Soċjalisti u Demokratiċi, Thank grazzi you ħafna ħafna, għal Mario. il-programm Ras Imbras mit-tnejn il-ġimgħa fit-3 ta' wara nofsinhar ukoll fis-6 u nofs ta' filgħaxija u ssibuna wkoll fuq YouTube. Grazzi tal-li segwejtuna.